Matul mejju l-ekonomija Maltija komplet kupra mill-impatti tal-pandemija u l-kondizjoni tal-negozju kienu pozittivi. Dan skont l aħħar aġġornament ekonomiku l ħareġ il-Bank ċentrali ta' Malta, l innota kif skont l-esperti tal-Komissjoni Ewropea, is sentiment pożittiv inħas fis-setturi kollha għajrt naqis marġinali fis-settur tal-ħwienet bil-beħ tal-imnut L-esperti ekonomiċi tal-Bank ċentrali remarkaw ukoll li f'Mejju l-qad komplejon oż meta mqabbel mal-istess xar is-sena l-oħra u anke ma', ma Marzu tas-sena l-oħra meta faqet il-pandemija f'Malta. Intqal ukoll li f'April li għadda l-produzzjoni industrijali kibret mod sinifikanti fuq April tas sana l-oħra. E kif is-settur tal-manifattura komplej reġistra d b b'saħħtu. Indikatur iħolli u -ur l urkupru tal-ekonomija maltija mill pandemija u għal-valur tas-self għal-dawk soġġetti għal-moratorju li komplujon os. Il-valur tas-self il, il u kompanije li kienu soġġetti għal-moratorju sal-axħar ta' april komplujon os biftit għal-kwasi 282 miljon euro, ekwivalenti għal-2.3% tas-self pendenti. Fi klim l-esperti tal-Bank ċentrali dan jissuġġerixi urkupru fit-ħul fost oħrajn. Intqal sal aħħar ta' April ġew approvati 587 faċilità ġdida taħt il-Bank Malta l iżvilupp li qed jamministra l-iskema ta' garanzija tal-COVID-19. Din hija skema li ta'jn fil-likwidità tan-negozji mill-quta mill-pandemija.